L-intrapriżi żgħar u medji għandhom rwol kruċjali biex imexxu l-ekonomija ta' Malta il quddiem. Dan kien diskuss l-erba' filgħodu waqt seminar bit-tema x'hemm fil-budget tal-Unjoni Ewropea għall-intrapriżi żgħar u medji Maltin. Dan is-seminar kien organizzat mill-Ministeru għall-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi Żgħar bil-kollaborazzjoni tal-Bank of Valletta. Lan ta' dan is-seminar kien biex jgħin lil dawn l-intrapriżi żgħar u medji jifhmu aħjar kif jaħdmu l-iskemi eżistenti ta' għajnuna finanzjarja kemm fuq bażi lokali kif ukoll internazzjonali. Il-Ministru Chris Cardona qal li l-kontribut li jagħtu l-intrapriżi żgħar u medji jaffettwa l-andament ġenerali u l-livell ta' tkabbir fl-ekonomija. Din hija inizjattiva oħra f'sensiela ta' inizjattivi li qegħdin nieħdu biex nassiguraw illi nidentifikaw li huma dawk l-inċentivi għall-investiment kif ukoll nassiguraw illi l-negozju fil-pajjiż tagħna u l-kummerċ f'pajjiżna ikollu aċċess għal kreditu, aċċess għal finanzjament. Naħseb illi huwa importanti ħafna li nassiguraw bħala gvern illi l-idejat tan-negozjanti kunu jistgħu jsiru billi kollhom aċċess għal kreditu. Dak li ddiskutejna illum kien hemm diversi idejat ħafna minnhom ser jiġu implementati fil-ġimgħat li ġejjin. Il-budget 2014 juri biċ-ċar li l-intenzjoni tal-Gvern Malti hija li jkompli jagħti l-assistenza kollha biex jippromuovi tkabbir tal-intrapriżi żgħar u medji. Iċ-Chairman tal-Bank of Valletta John Cassar White tenna li l-bank ser ikompli juża l-ispeċjalizzazzjoni tiegħu f'dan il-qasam biex iżid l-opportunitajiet eżistenti ħalli l-imprenditur Malti jkun jista' jaċċessa l-fondi tal-Unjoni Ewropea.